L-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-Gvern permezz tal-Ministeru għal-Wirt Nazzjonali u l-Arti ddaħal f'konvenju mas-sidin tas-sede tal-Aqda tal-Mużika San Gaetano tal-Ħamrun dan tħabbar waqt konferenza l-aħbarijiet mill-Ministru għal-Wirt Nazzjonali u l-Arti Owen Bonnici. Itqal kif lan ta' dan il-konvenju mas-sidin ta' din il-proprjetà tinxtara u bekk din is-soċjetà mużikali rinomata tiġi protetta minn periklu imminenti ta' żgumbrament. B'din l-aqda kienet friskju imminenti li tiġi żgumbrata minħabba is-sitwazzjoni legali marbuta mal-liġijiet tal-kera ta' qabel l-1995. Hawnhekk l-investiment tal-Gvern f'dan il-konvenju jimmatura f'kuntratt u ta' aktar minn 2,800,000 euro. Il-Ministru Bonnici qal li din il-ħidma biex jiġu salvati dawn il-gażini tal-banet hija importanti minħabba l-fatt li l-festa Maltija issa hija meqjusa bħala wirt intangibbli tal-umanità mill-UNESCO. Il-Ministru Owen Bonnici saħħaq li b'dan il-konvenju il-Gvern qiegħed għal darb'oħra jaġixxi korrettament kemm mas-sidien kif ukoll mas-soċjetà mużikali. Tal-lum kien passi oħra importanti biex insalvaw soċjetà mużikali oħra din id-darba soċjetà mużikali San Gaetano. B'kollox il-Gvern salva jew qiegħed fil-proċess li jsalva 12 il-soċjetà mużikali b'investiment illi imur biex ikonna iktar kultura fil-futur tas-soċjetajiet ta' pajjiżna. Aħna nemmnu illi dan huwa pass importanti il-qoddim għax dan huwa gvern li jemmen f'dak illi jsawwar il-kultura ta' pajjiżna. Intqal li meta jsiru l-akkwisti rispettivi l-ammont ta' investiment totali biex jiġu salvati dawn is-soċjetajiet mużikali se jkun qed jitlaq għal 19 miljun euro. Intant f'messaġġ fuq il-medja soċjali dwar din l-aħbar l-Aqda l-Mużika San Gaetano tal-Ħamrun irringrazzja lill gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela hekk kif b'din l-aħbar ingħataw is-serħan il-moħħ. Intqal ukoll li b'din l-aħbar il-gażin se jibqa' jservi bħala id-dar tagħhom u ċentru mużikali ewlieni f'pajjiżna.